F'April Malta kellha l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha fiż-żona euro. Dan jirriżulta mill-aħħar ċifri tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt pajjiżna kellu rata ta' qatt ta' 3.1% li jinqas minn nofs il-medja tar-rata fiż-żona euro. Dan hekk kif iż-żona euro irreġistrat 6.4%, differenza ta' 3.3% iżjed minn dik ta' Malta. Minn dawn iċ-ċifri Ewropej ħareġ ukoll ir-rata tal-qatt Maltija f'April ifer minqas minn dik f'pajjiżi li huma ekonomikament b'saħħithom bħall-Ġermanja, il-Lussemburgu u Franza. Fl-aħħar tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea li ġie ppubblikat fl-aħħar ġimgħat ħareġ ukoll kif ix-suq tax-xogħol f'pajjiżna se jibqa' b'saħħtu bir-rata ta' qatt tibqa' fl-inqas livelli storiċi. Dawn iċ-ċifri pożittivi ġew irreġistrati fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent bil-gwerer fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani li waslu fost oħrajn għal inflazzjoni qawwija u kriżi fil-qasam tal-enerġija.